Il-President Onorarju tal-Għaqda Repubblika Robert Aquilina infex f'attakk ħraġ kontra il-Maġistrat Nadine Santlija wara din ordnat investigazzjoni dwaru għax kien hemm leakage illegali brabta ma' inkjesta. Il-każ kien dwar rikors li ressaqħu id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina fil-qorti kontra il-Kummissarju tal-Pulizija għax skont l-istess nutar Aquilina dan ma ressaqx persuni li kienu jaħdmu fil-Bank Pilatus wara inkjesta marbuta ma' ħasil ta' flus. Fis-sentenza il-Maġistrat iddikjarat li kien hemm leakages illegali li jtapnu il-proċess tal-inkjesta li l-Pulizija imxiet kif suppost mal-ordnijiet tal-qorti inkwirenti u l-Avukat Ġenerali u li Robert Aquilina ibbaża ħafna max-xhieda tiegħu fuq xnijat u ma rridx isemmi nies li tawh informazzjoni b'mod illegali. Għalhekk il-Maġistrat ordnat investigazzjoni dwaru u sigħat wara Robert Aquilina kien quddiem id-depo fil-Furjana flimkien ma' Jason Azzopardi jattakka lill-Maġistrat u l-istituzzjonijiet fosthom lill-Kummissarju tal-Pulizija u sejjaħ dak li għamlet il-Maġistrat Nadine Santlija bħala perverzjoni tal-ġustizzja. Dan spjega kif hu ma jaqbilx ma' dak li qalet il-qorti f'dan il-każ. Is-sentenza mogħtija mill-Maġistrat lija jumejn ilu u li ġiet fil-possess tagħna kopja tagħha il-bieraħ hi perverżjoni tal-ġustizzja. Din mhux l-ewwel darba li ta' Repubblika flimkien mal-Partit Nazzjonalista attakkaw lill-istituzzjonijiet fejn ma jaqblux magħhom, iżda mbagħad jirrimarkaw biex ħadd ma jattakkhom meta d-deċiżjoni tkun iddoqqa l widnejhom. Fil-fatt barra id-depo Robert Aquilina qal li qed ikiddeb dak li ddikjarat il-Maġistrat Santlija. U qalet ukoll illi dak li jiena xett u dak li jiena preżentajt f'isem Repubblika f'dik il-kawża huma xnijat, huma detto del detto, huma affarijiet illi ħaddieħor qalli. Dan mhuwiex minnu. Aquilina anke ipprova jiddieħaq meta qed ngħidu li fis-sentenza tagħha il-Maġistrat Santlija semmiet il-kelma hearsay, jiġifieri għajdut. Dwar il-hearsay. Paġna 16 kelmet dwar il-hearsay. Tony Bess Aquilina qal li meta irid jiġi għalih il-Kummissarju tal-Pulizija imma ordnalu x'għandu jagħmel qabel. Dan f'diskors qiebes li fih kompla jattakka lill-istituzzjonijiet. Jibda minn dik l-ordni, imbagħad meta jrid jibgħat għalija. Imbagħad kompla jgħid li l-Kummissarju jista' jibgħat għalih kemm irid, iżda mhux se jgħaddilu l-ebda informazzjoni. Meta jrid jista' jibgħat għalija. Jibgħat għalija kemm irid għaliex minn għandi mhu ser ikun jaf assolutament xejn. Min għandi huwa se jikseb l-ebda informazzjoni. Sa dan it-tant fil-qorti ġie spjegat ukoll kif Aquilina kellu fideh informazzjoni li mhux suppost kienet għandu u l-Maġistrat innotat li kien hemm leaks fosthom mid-Dipartiment għall-Investigazzjonijiet dwar il-Kriminalità Finanzjarja l-FCID fejn kien jaħdem l-eks Superintendent Frank Anthony Tabone li llum u kandidat tal-Partit Nazzjonalista fuq 13 il-distret u magħruf kemm muqrib ħafna ta' Jason Azzopardi.